John Bencini, ex-edukatur, ex-president tal-MUT u ex-president tal-Forum Unions Maltin. Bencini kienu l membru tal-Partit Nazzjonalista għal 50 sena minn mindu kellu 16. F'Ġunju tal-2010 iżda ħasti kellu jirriżenja minn membru tal-Partit Nazzjonalista. Kiteb ittra f'da sens lis-Segretarju tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borg Olivier u magħha batlu t-tessera tal-Partit Nazzjonalista. Meta kien qed jieħu sehem fil-programm 903 fuq One, John Bencini ddikjara li l-Partit Nazzjonalista tal-lum inbidel għall-ar minn kif kien jiftakru fil-moddi taħt mexxijiet oħra. Il-Partit Nazzjonalista tas-sittinijiet ta' Dr. Borg Olivier u dak tal-lum da mhux l-istess partit. M'hemmx l-ebda paraguna lija, dana huwa partit mibdul, mhux mibdul għall-aħjar imma. Bencini qal li mal-iskattat il-kampanja elettorali ħarġet fil-beraħ it-tattika tal-Partit Nazzjonalista biex jieħu vantaġġ mill-pożizzjoni tiegħu fil-gvern. Tantu power of incumbency li qed naraw fuq it-television jinfetaħ xi kuridur ta' sptar, taraħ jisplodi. Ma nafx jmorru jaraw skola s-sadana l-iskejjer tagħna ilhom jitkellmu fuq literacy u numeracy snin, imma issa x'kien hemm skola għamlet xi ħaġa allura nibatu li xi ħadd u nibatu l-kameras u nagħmlu żigarelli. Dak huwa il-power of incumbency. L-oppożizzjoni f'sax tagħmilha di. Jiddikjara li Joseph Muscat u l-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista ġibet ħafna nies leħ, inkluż lilu. Għandek gvern li ilu hemm 25 years, għandu power of incumbency enormi, tajjeb, u għandek partit, moviment ġdid, li qed jiġbed ħafna nies leħ, ġibet lili l-ewwel wieħed. John Bencini jżid li d-diskors ta' li qed juża l-mexxej Laburista Joseph Muscat qatt ma semgħu mingħand l-ebda politiku f'Malta. Da il-kliem ta' għaqda u dan il-kliem ħirex minn fom politiku jien kemm għandi żmien qatt ma smajtu da. U allura bil-fors inti, bil-fors tibda tara d-differenzi, trid tkun moħħok magħluq totalment li inti ma tindunax illi iva dan il-pajjiż wasal assolutament iż-żmien illi jrid ibiddel ir-rotta